Infrastruttura Malta qed tippjana r-rikostruzzjoni tal-breakwater ta' Buċibba sabiex jiġu offruti faċilitajiet ta' nżul aktar siguri u terminal tal-passiġġieri. Dan ser ikun qed iwassal għal estensjoni tas-servizz ta' trasport bil-lanċa bejn il-Belt Valletta ta' Sliema u l-Kottuniera sa' San Pawl il-Baħar. Dan ħabbru l-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Ian Borg li spjega kif dan il-proġett huwa evidenza ċara li dan huwa gvern li jisma' l-ħtiġijiet tal-lokalitajiet differenti. Inneħħu iżjed karozzi minn fuq it-toroq billi n-nies jagħtu li jvjaġġaw permezz tal-baħar u allura dan l-investiment infrastrutturali fil-baħar ser ikun qed jgħin sabiex notjenu dawn il-miri li għandu il-gvern li huwa viċin in-nies u jaf x'jixtiequ l-komunitajiet tagħna. F'istqarrija ntqal kif il-breakwater il-ġdid ser ikun twil 180 metru u għalhekk itwal minn dak eżistenti. Dan ser joffri iżjed kenn għal bastimenti u d-dajes fiż-żona. Dan il-breakwater ser ikun attrezzat b'faċilitajiet tarmiġ u nżul għall-lanċa tal-passiġġieri. Din il-breakwater Infrastruttura Malta qed tipproponi l-bini ta' terminal żgħir tal-Laneċ. Dan b'żona minn fejn jinxtraw il-biljetti u fejn il-passiġġieri jkunu jistgħu jistennew. Ser ikunu qed isiru wkoll il-faċilitajiet neċessarji sabiex il-post ikun aċċessibbli għal kulħadd. Is-Sindku ta' San Pawl il-Baħar Alfred Grima laqa dan il-proġett. Il-fatt li dal-moll lilu snin bi problemi żgur sa jgħin immedjatament. Aktar minn hekk kif qal il-Ministru, il-konnettività hija importanti għal-lokal kbir bħal tagħna, importanti għall-ekonomija, importanti għall-resident kif ukoll għall-industrija u l-kummerċjant.